Waqt il-limijiet ta' familji għadhom qed jibku lill-leżis tagħhom, il-poplu fit-Turkija jinsab irrabjat għal mod il bih il-gvern tagħhom indirizza l-akbar emerġenza fil-pajjiż wara iż-żewġ terremoti terribbli ta' tnejn li għadda. It-teżiżiet ħallew eluf mejta kemm fit-Turkija kif ukoll fuq in-naħa Sirjana tal-fruntiera. Bistimi tad-WHO qed jindikaw li t-total ta' vittmi ta' dan it-terremot jafaq qarreb l-20,000 persuna. Filwaqt li l-ammont tal-vittmi mistenni jiżdied minn siegħa l-oħra fiż-żewġ pajjiżi, il-President tat-Turkija żar uħud mill-arżoni mill-quta. Dan kif kompli tikber il-kritika għall-gvern u r-reazzjoni tiegħu għal din il-katastrofi, reazzjoni li kienet waħda li ħadet wisq ħin. Erdogan jispiċċa jammetti dan kollu u jgħid mea kulpa. Ħafna residenti fl-arżoni affettwati mit-terremot kellhom kliem ibes ħafna għal ħidma tal-awtoritajiet torok, dan waqt li oħrajn ikkundannaw lill-gvern għal fatt li ma kienx preparat għal ċirkostanzi estremi ta' dan it-tip. U quddiem dan id-diżastru anke l-Papa Franġisku wassal l-appell tiegħu mill-Vatikan. Prego per loro ed esprimo la mia vicinanza a questi popoli, ai familiari delle vittime e a tutti coloro che soffrono per questa devastante calamità. Ringrazio quanti si stanno impegnando per portare soccorso e incoraggio tutti alla solidarietà con quei territori. Sadan it-tant jum wara liħor qed ifeġġu stejjer meqjusa bħala miraklu ta' persuni li ġew salvati meta fajnejn rabatom ma kienx tfadal tama. F'każ partikolari ommu żewġ ulieda ġew salvati wara li kienu ilhom maqbuda xejn anqas minn 33 siegħa taħt it-tifrik tat-terremot. Il-każ seħħ fil-villaġġ ta' Hatay. Iżda din mhux l-unika storja li qed tagħti kuraġġ lil forzi ta' salvataġġ, tanti li wara bosta xeni taqsim il-qalb spikkat xena ta' ferħ hekk kif familja oħra ġiet salvata minn taħt it-tifrik aktar minn 48 siegħa wara li seħħ it-terremot ta' tnejn li għadda. Mument ieħor ta' ferħ kien dak meta tarbija li kienet għadha kemm twildet inħarġet ħajja minn taħt it-tifrik u mit-tarbija mietet eżatt mal-li weldet tant illi it-tarbija kienet għadha bil-kurdun.